F'Ġunju li għadda ir-rata ta' qatt f'pajjiżna kienet ta' 3% din hija l-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna. Dan ħareġ f'ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Skont l-NSO ix-xahar ta' qabel, jiġifieri f'Mejju, ir-rata ta' qatt kienet ta' 3.1%. Dan ifisser li f'xahar ir-rata ta' qatt f'pajjiżna komplet tonqos. Meta tqabbel ir-rata ta' Ġunju ta' din is-sena ma' Ġunju tas-sena l-oħra, ir-rata ta' qatt naqset b'9 perċentwal, hekk kif f'Ġunju tas-sena l-oħra ir-rata ta' qatt kienet ta' 3.5%. Fir-rapport tal-NSO ħareġ kif hemm iżjed irġiel li huma qiegħda mill-nisa, hekk kif l-irġiel bla xogħol jammontaw għal 3.3% filwaqt li n-nisa qiegħda jammontaw għal 2.6%. Skont l-aħħar tbassir tal-Kummissjoni Ewropea għas-sajf, ir-rata ta' qatt se tkompli tonqos minkejja l-isfidi riċenti fosthom tal-pandemija u l-gwerra fil-lvant tal-Ewropa. Dwar dawn iċ-ċifri fuq Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela innota kif din ir-rata hija 10 darbit inqas minn dik ta' Jannar tal-2020 meta ħatmum ta' pajjiżna bħala Prim Ministru. Dr. Abela qal kif din l-amministrazzjoni se tkompli taħdem għall prosperità.